l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Il-Forum Marittimu Malti, l-MMF, sejjaħ bħala suċċess iż-żieda fl-ammont ta' passiġġieri li jużaw is-servizz tal-feris mill-Kottonera u ta' Sliema lejn il-Belt Valletta fix-xahar ta' Frar. L-ewwel xahar sieħ mindu dan is-servizz beda jingħata b'xejn lil min għandu it-Tallinja Card. Dan intqal fi stqarrija mill-Forum ġurnata wara li One News irrapporta kif ċifri mill-Ministeru għat-Trasport għax-xahar li għadda juru li hemm żieda ta' aktar minn 42,000 passiġġier meta mqabbel ma' Frar ta' sena l-oħra. B'dan wassal biex fiż-żewġ traġitti fil-portijiet kien hemm kważi 110,000 passiġġier li jużaw dan is-servizz fuq il-baħar flok ivvjaġġaw fuq l-art b'xi vettura. F'din l-istqarrija intqal li l-Forum ilha tipproponi biex dan it-trasport alternattiv jintuża bilan li jitnaqsu il-vetturi u traffiku minn fuq l-art. Il-Forum ippropona wkoll l-introduzzjoni ta' servizz ta' Ro-Ro biex ikun ittrasportat il-merkanzija bejn il-Port Ħieles u l-Port il-Kbir lejn il-Port tal-Imġar Fawdex flok merkanzija tiġi trasportata fuq l-art. Intqal li minkejja li għadu ma sarx studju dwar dan, l-MMF tinsab konvinta li dan is-servizz għandu ikun wieħed sostenibbli.